li l-maqdes ta' Milu, il-firxeti tija, li tixet imħabte, Montana Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi ta' Kristu xoxt, rebbieħ fuq id-dnub u l-mewt, tkun ma'kom il-koll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Imbagħad qalilhom parabola biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtu. Qalilhom kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas iħabber rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda armla u kienet tmur għandu u tgħidlu: għamil li ħaq kontra l-għadu tiegħi. U ma rridx u dam ħafna hekk, iżda mbagħad bejnu u bejn ruħu qal: mhux għax nibża minn Alla, jew għax se nħabber rasi minn nies, imma l-inqas għax din l-arbna dejqitni. Ħa nagħmli l-ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal: isimgħu ftit x'jgħid l-imħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lill-magħżulin tiegħu li jgħidulu lejl u nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq, se joqgħod itawwal magħhom. Jiena ngħidilkom li malajr jagħmlilhom ħaq, imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi. Il-kelma tal-mulej tifil lilek Kristu. Ħuti Eżies, iż-żmien tal-pandemija ħalla effett qawwi fuq ħajjitna. Din il-prova hija okkażjoni biex nagħtu xhieda tal-fidi tagħna biex nissettqu fit-tama u nwettqu ġesti ta' imħabba permezz ta' opri ta' karità tar-ruħ u tal-ġisem. Ħafna ġew milquta midbatija għaliex tilfu persuna għażiża jew ma setgħux ikunu magħha jew tħalli d-dinja jew waqt id-difna. Ir-relazzjonijiet familjari u soċjali għaddejjin minn prova jibsa. Il-kriżi ekonomika u n-nuqqas ta' xogħol inislu l-biża' dwar il-futur dejjem iżjed inċert għal familji tagħna. F'din l-esperjenza xi ftit jew wisq inħossuna bħall-ewwel komunità nisranija li jitt-test tal-atti tal-Apostli jiddiskrivija b'din l-espressjoni tas-sew sabiħa. Fl-istess ħin, il-Knisja kienet qiegħda titlob lil Alla bil-ħerqa. Aħna wkoll nixtiequ ninaqdu
biex nollu qudiem Alla it-talb tagħna. Ħalli jagħti widen għal dak li qed nitolbuh. F'dan ix-xahar ta' Mejju, ejjew ninaqdu madwar il-Papa Franġisku li qed isejjaħ lill-Knisja kollha biex flimkien ma' Marija Omm Alla titlob għat-tmiem ta' dan it-tiġrib. Il-lampa li għadna kemm xelna tfakkar lill-komunità tagħna li aħna ġejna imsejħin nitolbu għat-tmiem tal-pandemija u b'mod partikolari l-intenzjoni tal-lum magħżula mill-Papa Franġisku hija dik li nitolbu għal persuni b'diżabilità. Nitolbukom Alla biex tisru f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu u nistiednu lil dawk li ma jistgħux ikunu preżenti biex tul dan il-jum kollu jingħaqdu magħna fit-talb minn djarhom, mill-postijiet tax-xogħol u mill-komunitajiet parrokjali mifruxa f'pajjiżna. Nitfgħu ħarsitna fuq il-Madonna ta' Pinu u flimkien insejħula u nitolbuha. Taħt il-ħarsien tiegħek nistkennu, Omm Qaddisa ta' Alla, la twarrabx minn quddiemek it-talb li nagħmlulek fi ħtiġijietna u ejja eħlisna dejjem minn kull tiġrib o Verġni glorjuża u imbierka. Tliet Ava Marijiet fġieħ 3 ijiem lill-ġisem ta' Marija dam fil-qaba. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm.
tal-kol u flejt l-abġismek għaj. Fejjenem l-imħabba, fejjenem il-għada, meta marin tħulej, min tgħix fil-qlub. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Giuseppe Camilleri u l-familjari. Ħuti eżies, illum il-Knisja f'Malta tiċċelebra il-festa ta' San George Preka. Is-saċerdot, aħna nsibuh bħala s-saċerdot li waqqaf is-soċjetà tal-mużew. Is-saċerdot li ddedika ħajtu biex il-kelma ta' Alla tieħu l-ħajja fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Ejjew nitolbu din il-grazzja lil Alla biex il-kelma ta' Alla verament tkun dik il-kelma li tmexxi id-deċiżjonijiet li nagħmlu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U bekk nistgħu nistqarru verbum Dei caro factum est, iva, li bent Alla sar bniedem bħalna u għammar fostna. B'dawn il-ħsibijiet fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti sejjaħt lis-saċerdot tiegħek San George Preka għal Ministeru tal-Evangelizzazzjoni. Atina nitolbuk li jimħeġġin mit-tagħlim tiegħu aħna wkoll li nħabirku bla għeda għas-saħħa tad-dinja biex jitkattar rilat ta' dawk li jemmnu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Min ħares il-liġi jeleb il-ġibdiet tiegħu. Imma l-biża' tal-mulej iwassal għall-erf sħiħ. Ma jitallimx minn m'għandux għaqal. Imma hemm għaqal li jkattar l-imrar. Talim l-għaref jikber bħala rar u t-twissija tiegħu bħalajn ta' ilma ġieri. Qalb li blaħ bħal vażett imxaqqaq. Ebda talim ma jżomm. Jekk tisma' kliem il-għaref, min għandu t-talim ifaħru u jżid miegħu.
Jisimaw minn ħajtu jaddija fix-xalar. Imma ma joġbux u jitfgħu wara daru. Diskorsi blaħ u bħal tabija fi vjaġġ imma fuq fom bniedem li jifhem tinsab il-ħlewwa. Dak li jgħid laqli u mfittex fil-laqat u f'qalbhom jibqgħu jaħsbu fuqu. Bħal tiżjin tad-deb u t-talima laqli u bħal brazzoletta fi drijow il-lemini. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek ngħidu. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Jiena rrid nibqa' fija sal-aħħar. Femni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha. Ngħidu, għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Mexxini mill-modija tal-kmandamenti tiegħek għax fija nsib l-għaxqa tiegħi. Iġbid li qalbi lejn il-praċetti tiegħek u mhux lejn ir-reba. Ngħidu, għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Tħallix lill-għajnejja iħarsu lejn il-fruqa. Għatini l-ħajja bil-kelma tiegħek. Żomm il-weda li għamilt mal-qaddej tiegħek li jint għamilt ma' dawk li jibżgħu minnek. Ngħidu, għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Warrab minni l-għajb li nibża minnu għax tajbin huma d-digrieti tiegħek. Ara kif jiena mxenna għall-praċetti tiegħek. Fil-ġustizzja tiegħek għatini l-ħajja. Ngħidu, għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Ħadd inżel fuq it-jubitek mulej u s-salvazzjoni tiegħek skont il-weda tiegħek. Imbagħad nagħti tweġiba lil min jgħajjarni għax jien nafda fil-kelma tiegħek. Ngħidu, għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. It-tieni qari. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Int mela ibni qawwi ruħek fil-grazzja li hi fi Kristu Ġesu. U kull ma smajt minn għandi quddiem ħafna xhieda għaddih lil nies ta' fiduċja li huma stess ikollhom il-ħila jgħalmuh ukoll lill-oħrajn. Bagħti inti ukoll miegħi bħala soldat tajjeb ta' Kristu Ġesu. Ebda soldat taħt l-armi jekk irid joġob lil min daħlu fis-servizz ma jindaħal f'dak li għandu x'jaqsam mal-ħajja ċivili. Hekk ukoll l-atleta ma jieħux il-premju jekk ma jkunx mexa skont ir-regoli. Il-bidwi li jitħabat għandu ikun l-ewwel wieħed li jieħu mill-frott. Ifhem x'qed ngħidlek. Il-mulej jagħtik li tifhem kollox. Ftakar f'Ġesu Kristu li qam mill-imwiet li hu min-nisel ta' David skont l-Evanġelju li ħabbart jien. Għalih jien qiegħed imbagħti sal-irbit tal-ktajjen bħalli kieku għamilt xi delitt. Imma l-kelma ta' Alla mhijiex marbuta. Għalhekk kollox nieħu bis-sabar għall-imħabba ta' Alla dak li jagħżel biex huma wkoll jiksbu s-salvazzjoni li hi ta' glorja għal dejjem fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lill-Alla. Inqumu bil-wif għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Min iħares il-kmandamenti u jallimhom lill-oħrajn, dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-smewiet. Alleluja. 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 Il-mulej ma'kom.
Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Fl-aħħar Ġesu wera ruħu lil-11 waqt li kienu fuq il-mejda u qalilhom: morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitammet isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkondannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemnu. Fismi jkeċċu xjaten, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu srieb bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Iqegħdu idejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. Huma imbagħad marru jippritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Il-festa tal-lum eżjes. Hija festa għażiża li lilna, partikolarment lilna l-kbar, mhux lit-tfal, lilna l-kbar. Għandha tħeġġiġna u twassalna biex nagħmlu eżami tal-kuxjenza tagħna ta' kif jiena u int qiegħed ngħaddi il-fidi tiegħi lill-oħrajn, lit-tfal tagħna, liż-żgħażagħ tagħna. Ma ninsa qatt esperjenza li ġarrabt propju hawnhekk ftit jiem wara li San George Preka ġie iddedikat aw ipproklamat qaddis. U daħlet persuna hawnhekk Ludija u staqsietni ta' min dik iġbija. U għettila dak huwa saċerdot li jiddedika ħajtu, sejjaħ madwaru anke lajċi, il-dawn il-lajċi iffurmawhom bil-kelma ta' Alla u ta'hom missjoni biex iwasslu din il-kelma ta' Alla lit-tfal u liż-żgħażagħ. U din il-persuna bdiet titħak b'mod sarkastiku. U wettila għalfejn qiegħda titbissem. Xi trid tgħidli b'din id-daħka tiegħek? U dar fuqi qalli mhux biex inweġġek, qalli imma biex nikkonfermalek u ngħidlek ħaġa li l-fidi vera jew aħjar l-ewwel dmir li għandhom il-ġenituri huwa dak li jgħaddu l-fidi lill-uliedhom. Mhux nies barranin, mhux is-saċerdot. U dort fuq u għetlu għandek raġun. Għetlu però kun naf li dak li jagħmel San George Preka ma għamlux biex ineħħi id-dmir sagrosant li għandhom il-ġenituri li jgħaddu il-fidi lill-uliedhom, imma għamlu biex dawn il-lajċi jgħinu lill-ġenituri jgħaddu il-fidi lill-uliedhom. Però jiena wisq nibża li dan il-bniedem kellu raġun, għaliex ħafna drabi aħna ribna dawn il-valuri. Ħafna drabi tisma' l-ġenituri jgħidulek u dak issa nibatu il-mużew imbagħad jaraw huma. Kważi isna farfarna mid-dmejr li ngħaddu l-fidi tagħna lill-uliedna.
Ejjew nitolbu din il-grazzja lil San George Preka li jkompli jenna biex il-familji tagħna tkun tassew l-iskola tal-fidi. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Ħuti eżies ejjew nitolbu lis-Sinjur Alla li f'kull bżonn tagħna iriedna nirrikorru lejh u bħala awliet il-missier nitolbu għal kull talba u intennu nitolbu ilek fl-isem ta' Ġesu. Ngħidu, nitolbu ilek fl-isem ta' Ġesu. Sinjur Alla, San George Preka kien dejjem ubbidjenti lejn il-Papa l-isqfijiet li inti għażilt biex ikun is-suċċessuri ta' ibnek fit-tmexxija tal-Knisja. Tħallina qatt inwarbu it-tagħlim li inti twaslilna permezz tagħhom. Nitolbu ilek f'isem ta' Ġesu. Sinjur Alla, San George Preka kien jgħid li t-tagħlim huwa l-għajn ta' kull ġid. Għati jidden lil dawk li jmexxuna biex jgħallmuna kull ma huwa sewwa għal ġid ta' kulħadd. Nitolbu ilek fl-isem ta' Ġesu. Sinjur Alla, inti joġbok iżejjen lil San George bżelu kbir għax-xandir tal-kelma tiegħek. Għatina li aħna wkoll u l-familji tagħna ikunu xhieda ħajja tal-Evanġelju tiegħek u narfu ngħadduh il-ta' warajna. Nitolbu. Min dan is-sintwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, nitolbuk mulej biex tbierek il-familji tagħna. Qaddishom bil-kelma tiegħek. Għamel li jkunu għalqa għammiela fejn kelmtek tieħu l-ħajja u għati l-għajnuna lil-morda. Partikolarment illum nitolbuk fuq l-intenzjoni tal-Papa Franġisku għal persuni b'diżabilità. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla isma' dawn it-talbiet li qed nagħmlulek bl-interċessjoni ta' San George Preka. Għatina li narfuk, inħobbuk u naqduk. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nofrulek Missier il-ħobbs u l-inbit biex bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek tibdilhom fil-ġisem u d-demm tal-Verb tiegħek magħmul bniedem li lilu San George Preka offra u ta' kull nifs ta' ħajtu u ħabb u ħabbar bħala l-għaxqa ta' qalbu bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int qatt ma titlaq lill-poplu Qaddis tiegħek u fil-ħnina tiegħek bla qies tibatlu profeti u rajja li bħeġġa u b'umiltà ifakruh
fis-sejħa li għandu li jkun ġens maħtur, saċerdozju regali, nazzjon qaddis u poplu miksub għalik. Imnebbaħ minnek il-qassis tiegħek George Preka xorob sew mill-lajn safi tal-Evanġelju u imqanqal mill-kelma ta' Pawlu l-Apostlu missierna għadda it-talim tal-fidwa lin-nies ta' fiduċja biex huma bħila jgħalmuh ukoll lill-oħrajn għall-akbar ġid tal-Knisja u għall-glorja tal-Verb tiegħek magħmul bniedem Ġesu Kristu Siedna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom niferħu u intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Murej Alla tal-eżerċiti, ismewwietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kol eżerċiti. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina
u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissolix. Il-ġisem ta' Kristu. Imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sema disnijek. Alleluja, alleluja. Int li laqti sema alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan għawin, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sema disnijek. Salvatur li bdejt tal-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Għaddis għawin, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sema disnijek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħnina. Kollok tjieba, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sema disnijek.
nitolbu. Issa li tqarbilna missier bil-ġisem u d-dem ta' ibnek li ma'allem divin tana, għatina nitolbuk li fuq l-eżempju ta' San George Preka infittxuk b'qalb safja u nħobbu li nħutna fl-umiltà u il-manswetudni. Bi Kristus jedna, il-mulej ma'kum. Iberikkom Alla li jista' kollox il-missier li u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.